انتي قاعدة مرابة وقالوا لنا وكل اللي ما طول الشتوى يكونوا كل قديم يربوا كلوب صهرين. Mhix mimsusa użata għal skopijiet agrikoli ovvjament imma mhux għal skopijiet ta' svilupp. U jekk tħarsu minn hawn minn fejn bdejna din hija qisu bejn wieħed uħor l-erja rettangolari illi hija indikata fil-min. Ara, l-ikbar oġġezzjoni tagħna għal dan il-proġett huwa l-oġġezzjoni ambjentali. Meta tħares warajja tara żona li hija art verġni, mhix mimsusa, barra ż-żona tal-iżvilupp, ODZ jiġifieri m'għandekx tiżviluppa. Minn flok il-Prim Ministru Joseph Muscat irid juża din l-art. U dan għalina mhuwiex assolutament aċċettabbli. Għan qegħdin ngħidu lill-Gvern għandek alternattivi oħrajn, hemm numru ta' żoni li huma diġà ta' żvilupp. Mimsusa tista' tibni università jekk trid fihom. U mhux tarraq żona bħal din illi għadha erja ħadra verġni mhijiex mimsusa. U qegħdin nagħmlu appell ukoll, qegħdin nagħmlu appell lill-midja indipendenti, qegħdin nagħmlu appell lill-laqdiet ambjentali, qegħdin nagħmlu appell lill-laqdiet tas-soċjetà ċivili u lul kull minu tarrida tajba u jrid jara din l-art protetta. U mhux misruqa mill-Gvern. Irid jara l-Gvern jipproteġi din l-art għall-poplu Malti u Għawċi kollu, għat-tfal tagħna u għat-tfal tat-tfal tagħna. Dr. Busettil, din hija t-tielet darba li dan il-Gvern qed jipproponi proġetti għal din iż-żona. L-ewwel il-famuż proġett tal-land reclamation u mbagħad il-flex hotels u l-private beach club issa din tal-università. Naf ukoll li hawn fuqha artijiet privati li huma jappartienu għal ċerti individwi ta' ngħidu hekk magħrufin. Taħseb illi l-insistenza donna tal-Gvern li juża din l-art mill-forsa l-iżvilupp. Hemm xi rabta, jaf xi raġunijiet ulterjuri għalfejn tfidha. Iva, għandek raġun. Difatti jiena semmejt li l-oġġezzjonijiet tagħna mhumiex biss ta' natura ambjentali. Illum ippermettili nieqaf fuq ir-raġunijiet ambjentali għaliex kif tara dik l-art. Ma tistax int tmur torqod billej u tgħid jien kont il-kaġuni li dik l-art inbniet. Dik l-iktar raġuni importanti għalhekk kif fukajt fuqha. Imiva għandek raġun. Iqumu ħafna mistoqsijiet. Għaliex intażel min ser jieħu din l-art mingħajr l-ebda sejħa pubblika? Min huma dawn in-nies? X'rabta għandhom mal-Prim Ministru? X'rabta għandhom mal-Partit Laburista? Għaliex din hija art illi tinkludi art privata wkoll? Min huma n-nies illi huma s-sidin tal-art privata? X'rabta għandhom illum u fil-passat mal-Partit Laburista? Hemm ħafna u ħafna mistoqsijiet illi jqumu, imma ippermettili dawk nindirizzawhom fil-jiem li ġejjin għax illum nixtieq illi l-midja tieħu messaġġ wieħed u ċar li sfreġju ambjentali illi il-Prim Ministru Joseph Muscat irid jagħmel fuq l-art li qiegħda quddiemek illi għalija hija stupru ambjentali u tista' ssir biss minn gvern li m'għandux kuxjenza.